Tkompli tikber il-Knisja Minjatura ta' Joe Ketkuti, proġett li żżejjena tal-apposta fil-ġimgħa tal-Festa ta' Santa Marija. Joe Ketkuti li għandu għal-qalbu ferm il-Festa tal-Mosta ħaseb li din is-sena jarma l-Knisja Minjatura biktar affarijiet mis-sena l-oħra. Fil-fatt għal din is-sena żied il-kampnar u l-frontispizju. Iżda da ma kienx kollox hekk kif għażel li jżid ukoll 6 lampieri quddiem il-kwadri laterali u t-terħa tal-bellus għall-artar maġġur. Qabel imbeda dan il-kampnar ġew joħdu l-qies u wara l-qies beda jsir dan il-kampnar. F'tem ta' 3 ġimgħat sar. Apparti il-kampnar għamilt ukoll 3 lampieri kull naħa. Il-lampieri huma tal-Ġermanja u l-lopop ta' fuq il-lampieri saru Missur Mario Kassar ta' Saulus il-Belt Valletta li huwa li l-ħanut tiegħu huwa bisbit il-Knisja ta' San Pawl. Apparti hekk sar il-frontispizju ukoll xogħol ta' Viktor Vella, però id-disien ta' Salib u n-nome di Marija huma ta' Sur David Aquilina ma ħatarxien. U saret ukoll it-terħa tal-artal maġġur. Joe Ketkuti spjegana kemm din il-festa jittan tal-qalbu kien għalhekk li minn tfulitu dejjem kellu din il-ħolma tberren f'moħħhom. Il-minjatura ħobna l-magħha l-Festa ta' Santa Marija u din il-Festa ta' Santa Marija li hija ħaġa speċjali. U dejjem minn sena għal sena nara x'inżid. Issa għas-sena d-dieħla naraw, però diġà mimlija sewwa. Kristin Mamo għal Net News.